yin uint uint uin dawn huma l-kliem li min jaf f'dawn is-seba' snin ta' Erusija kemm il-darba qed. Din hija l-imħabba, din hija dak li bdejtu seba' snilu fl-Erusija tagħkom fi żmien ta' meta ntqajtu u għadkom tagħmlu għallum u sejrin tikkonfermaw għallum. Jien uint uint uin. Mirjana u Ġezmar nibdaw dan l-awgur. Ħallu il-jien u l-int il-bot u issa sejrin issiru ġisem wieħed. Il-raġel u l-mara jisiru ġisem wieħed. Il-raġel u l-mara jisiru ġisem wieħed. X'qed tfisser din? Mhux se jrid toħorġu mingħu ġisem wieħed għadu ħorġu tnejn. Imma hija ħaġa ftit metafor. Tiħorġu qalb waħda. Mhux biss b'żewġ tiqlub issa, imma toħorġu qalb waħda. Li aħna se jrid inħobbu lil xulxin flimkien. Mhux jien niġbed għalija, mhux jien Ġezmar tiġbed għalik u int Mirjana tiġbed għalik. Imma t-nejn tiġbdu flimkien, tiġbdu ħabel wieħed. Jiena Ġezmar, nilqalilek Mirjana b'Marti, bil-grazzja ta' Ġesu Kristu, inwiedek li nżomm ruħi fdilek fir-rizq tajjeb u l-ħażin, fis-saħħa u fil-mard, u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Jiena Mirjana, nilqalilek Ġezmar b'żewġi, bil-grazzja ta' Ġesu Kristu, inwiedek li nżomm ruħi fdilek fir-rizq tajjeb u l-ħażin, fil-mard u fis-saħħa. Ulħobbo, kur rispettak, kur rispettak.